Bilan li jkunu mħeġġa iktar l-użu tal-enerġija alternattiva u arja aktar nadifa, il-Gvern da fond ta' madwar 15 miljun euro minn fondi Ewropej għal sistemi ta' pannelli fotovoltaiċi residenzjali. Dan tħabbar fi stqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u Segretarjat Parlamentari għal Fondi Ewropej. Stqarrija li fiha ħabru li tnediet l-ewwel minn 3 skemi b'valur ta' 5 miljun euro l-waħda. U għasmat li ftit inqas minn 7,000 familja mistennija jibbenefikaw minn din l-iskema. Din l-iskema se taħdem fuq bażi ta' first come first served u kull min jikkwalifika ta' din l-iskema se jingħata għotja ta' 50% tal-valur tas-sistema sa mhux aktar minn 2,300 euro jew 775 euro għal kull kilowatt peak. Sistemi li ser ikunu qed isiru ta' din l-iskema se jingħataw feed-in tariff ta' 16 ċenteżmu nofs għal 6 snin. L-applikazzjonijiet se jiftħu fit-30 ta' Mejju. Il-Ministru tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi qal li permezz ta' din l-iskema u aktar skemi fi żmien li ġej pajjiżna ser ikompli jilħaq il-miri tiegħu tal-2020 filwaqt li aktar familji jiggwadanjaw mill-benefiċċji ta' enerġija nadifa. Huwa mistenni li sal-aħħar ta' din is-sena se jkollna aktar minn 95 megawatt peak. Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg qal li din l-iskema taqa' taħt assi ta' priorità 4 u tinkorpora fiha investiment totali ta' kważi 58 miljun euro favur enerġija alternattiva u aktar sostenibbli. Huwa spjega li permezz tal-lokazzjoni li taqbeż 15 miljun minn fondi Ewropej din is-sejħa partikolari ser tkun qed tfisser investiment sostanzjali f'settur daqstant importanti.